Clyde, xi numar prospetti għax-xhur li ġejjin sakemm issir l-elezzjoni? Jiġifieri lo għandek is-sindrom Franco de Bono għadda, saret il-paċi, lejla mill-lider reġa' għamel kundizzjonijiet qed jgħid li se jivvota imma qed jitlob ċerti li jsiru ċerti tibdilijiet. Jiġifieri il-pajjiż iserraħ rasu li l-gvern f'postu. Għad baħru dan xur kolla, jon kalla s-senerġu nibdew bit-trekki b-mot iħor. Jekk kienem teatrin kif id-deskrivitu Marlin, ma naħsibx li kien teatrin illi ġi indjuż mill-gvern, kienet l-oppozizjoni li faslet ix-xenarju għal dan it-teatrin, u forsi kienet l-oppozizjoni li faslet ix-xenarju għal dan it-teatrin, għaliex minkejja li qed tgħid illi huwa l-gvern u ostaġġ ta' deputat. Hija l-oppożizzjoni illi hija ostaġġ ta' deputat għaliex tipprova għaliex tipprova tara x'qiegħed jgħid u tipprova tressa l-boċċa lejn il-lig mod mill-aktar opportunistiku. X'ġara lejla kien ċar, il-Prim Ministru qal jien irrid vot ta' fiduċja ċar. Għaliex ċar il-vot? Kik kollok il-maġġoranza tal-gvern kollha wara kif tista' tkun iktar ċar minn hekk? Il-votu huwa ċar. Kundizzjonat. Le, il-votu huwa ċarissimu. Hemm maġġoranza għall-gvern biex jibqa' jmexxi għat-terminu tiegħu. Biex jibqa' jmur jaħdem fuq l-issues vera tal-pajjiż. Il-provided, għax inti tetkellem fuq il-provided, tul ftit ċas. Il-provided xejn. Dan il-gvern jew gvernijiet nazzjonalisti għandhom rekord kontra Partit Laburista. Il-mozzjonijiet illi tresquq quddiem il-Parlament dejjem ġew diskussi u allura jekk hemm mozzjoni. Mhux hekk għalfrank kollhom fil-Parlament għall-mozzjoni tiegħu ma tressi. Il-leġislatura għal dejjem. Qabel tal-kalma, Marlin. Inti kien baqa' lek xita. Jien niggustak ukoll, ma kien baqa' lek xita. Għajd li ħallin ċadilek f'żewġ minuti oħra. Sewa, iġifieri, ħopaċenzja. Sewa, iġifieri, jekk inti għandek program ta' xogħol u għandek maġġoranza biex twettqu u irridu ngħidu li anke Franco De Bono nifsu kien qed jgħid isma' jiena l-issues li għandi fuq ministeri u ministru wieħed ma jfissirx li hemm responsabilità kollettiva għal diversi drabi din. Jiġifieri allura jiena għandi ela għaliex nifhem. Kien membru tal-gvern l-attakk fuq Carmen Subornici. Jiena għandi ela għaliex nifhem illi llum il-vot kien ċar, kien ċar u l-gvern jista' ikompli għaddej. Ma jfissirx li l-oppożizzjoni mhux se tkompli sewwa illi tara kif tinfilsa xi feles l-emmulaw, imma minkejja d-diffikultajiet kollha ta' dawn l-erba' snin, il-gvern baqgħaddej bil-politika tiegħu u l-issues veri tal-pajjiż ġew indirizzati b'mod tajjeb. Inħolu ix-xogħol, l-edukazzjoni bqajna għaddejjin fiha, is-saħħa bqajna għaddejjin fiha, ir-riżultati anke komparati mal-Unjoni Ewropea huma riżultati tajbin ħafna, jiġifieri il-gvern kien għaddej bix-xogħol u llum għandu vot biex jibqa' għaddej bix-xogħol. Interrompi, komenti tabdasi, illi meta inti qiegħed in election mode, jiġifieri in-nies qed jistennew elezzjoni, jekk mhux il-lejla għadha, jekk mhux għadha pitgħada, ma jafu li ġejja żgur. Il-gvern ma jibqax għaddej bir-ritmu ta' proġett jibqaddej jiġifieri il-gvern. Grazzi ġew tal-li fakkarti f'dan il-punt, grazzi ħafna għaliex kont se ninsaw għax għamlitu marġin. Jiġifieri fil-waqt li kulħadd qed jitkellem minnaħa tal-Labour instabilità inċertezza election mode, irrid infakkar il-leġislatura li għaddiet. Ukoll kienu jgħidulna illi l-gvern wasal biex jaqa', illi għandna maġġoranza ġdida, illi l-kriżi hija kbira, illi mhux se jkompli, u li l-maġġoranza kbira se twassal rebħa Laburista. U they were proved wrong. Ma mhux eżempju. Tuna ċans sal-aħħar. Sbrix jiġu. Tal-aħħar, imma issa sbrix u mhux sbrix. Aħna ntukhom ċans irranġaw l-affarijiet tagħkom. Isma' jinsma' kompetizzjoni vera tista' tintrabaħ bil-penalties, tista' tintrabaħ fl-extra time. Imma tintrabaħ. Sewa sakemm il-ballun jidħol f'dik ix-xibka, tintrabaħ. U dik hija l-maġġoranza. Mhux se nagħti rispettaw ir-regoli tal-logħba li tant li niftaħru bihom li hija d-demokrazija, allura ma tkollna problema.